Il-ġimgħa filgħodu fil-Belt Valletta kien iffirmat Memorandum of Understanding bejn Malta u l-Palestina għal kooperazzjoni fil-qasam ta' negozji żgħar u medji. Dan flaqa bejn delegazzjoni Maltija u Palestinjana immexxija mill-Ministri tal-Affarijiet Barranin taż-żewġ pajjiżi, George Vella u Riyad al-Malki, li kellhom magħhom rappreżentanti ta' ministeri oħra. Fil-fatt din tista' tkun ikkunsidrata bħala l-ewwel laqgħa tal-Kumitat Interministerjali bejn iż-żewġ pajjiżi biex tissaħħaħ ir-relazzjoni bejn iż-żewġ pajjiżi anke fuq setturi bħat-turiżmu, l-ekonomija u l-edukazzjoni. F'konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru George Vella saħaq li Malta dejjem kienet viċin it-tbatija tal-Palestinjani u b'dawn il-laqgħat u ftehimiet Malta se tkompli tagħti l-appoġġ tagħha. Sapport anke permezz ta' żieda fil-boros ta' studju li pajjiżna joffri lill-Palestina. Il-Ministru Vella spjega kif jemmen li sfortunatament l-affarijiet ma jidhirx li sejrin għall-aħjar fil-Palestina u fil-fatt mistoqsi mill-ġurnalisti al-Malki ikkonferma dan wara r-riżultat elettorali fl-Iżrael. Al-Malki sostna li bl-azzjonijiet tiegħu il-Gvern ta' Netanyahu jidher li se jimmina l-proċess tal-ftehim ta' paċi kontra x-xewqa tal-komunità internazzjonali. Al-Malki saħansitra qal li l-Iżrael ma jafx x'inhu tajjeb u ħażin għalih u qed iweġġa lilu nnifsu bl-azzjonijiet li qed jieħu. Min-naħa l-oħra dwar ir-relazzjoni bejn il-Palestina u Malta, Riyad al-Malki sostna li jinsab kuntent li tkabbret il-kooperazzjoni bejn iż-żewġ pajjiżi u tas-sapport li pajjiżna qed jagħti u tenna x-xewqa tal-Palestina li bħalma tirċievi toffri lura lil pajjiżna.